Matul din is-sena minkejja l-pandemija tal-COVID-19, il-Malt Enterprise attirat 35 kumpanija ġdida lejn Malta bħala investiment dirett barrani. Dan intqal mill-Ministru l-Ekonomija, Investiment u Negozji żgħar Silvio Xkembri waqt konferenza annwali ta' EY bit-tema Future Realized. Il-Ministru Xkembri qal kif dan ir-riżultat huwa inkoraġġanti għaliex ifisser li kienu attirati 3 kumpaniji iżjed mis-sena l-oħra. Dawn il-kumpaniji ivarjaw minn oqsma fil-manifattura għall-lob diġitali, intelligenza artifiċjali u l-blockchain. Il-Ministru qal kif bħala pajjiż irridu nżommu dan ir-ritmu billi niżguraw qed nipprovdu l-ekosistema ideali għall-operaturi kif ukoll spalla ma' negozji lokali u internazzjonali. Waqt din il-konferenza l-Ministru Xkembri tenna l-viżjoni ta' ekonomija fit-tul ta' Malta, ibbażata fuq 5 pilastri ewlenin: it-tkabbir ekonomiku, edukazzjoni u impjiegi, infrastruttura u investiment aħjar, sostenibilità u newtralità tal-karbonju sal-2050 u l-governanza tajba, liġi u ordni. Qal kif il-budget li għadu kif tħabbar huwa xhieda tal-aġilità ekonomika innovattiva ta' Malta fl-andament ta' ċirkostanzi ta' sfida. Temm jinnota kif it-triq il qudiem hija li n-negozji jiġu mejjuna jimplementaw il-proġetti tagħhom, jiġu gwidati fil-proċess ta' trasformazzjoni diġitali u jsaħħu l-ħiliet tal-ħaddiema.